Il-Gvern Laburista Malti kellu t-tieni ċanfira f'jumejn konsekuttivi bil-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF jingħaqad mal-Kummissjoni Ewropea fi kritika dwar kif il-Gvern Malti qed jitratta s-settur finanzjarju. Dan qalu l-Partit Nazzjonalista fi stqarrija mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi Mario De Marco u mill-kelliem għall-Ekonomija Cristi De Bono li notaw kif dawn ir-rapporti qed juru li s-sistema bankarja f'pajjiżna qed tiffaċċja sfidi kbar. 24 sija wara r-rapport tal-Kummissjoni Ewropea, anke r-rapport tal-IMF wasal għal konklużjonijiet xejn sbieħ għall-Gvern. Dan wara li l-fond tefa' dawl fuq il-problema gravi tal-ħasil tal-flus u nuqqas serju mill-Gvern ta' Muscat li fl-aħħar snin spiċċa affaċċjat b'diversi skandli. L-IMF kompla li hemm bżonn pjan holistiku biex l-istituzzjonijiet jiġġieldu l-pjaga tal-ħasil tal-flus. Kompla billi tefa' dubji kbar kemm l-MFSA hi indipendenti fl-operat tagħha. Barra minn hekk intefa' dawl ukoll fuq ir-riski li qed tiġġib magħha l-iskema tal-beħ tal-passaporti u d-domanda enormi għal proprjetà. Dwar dawn il-punti, il-Partit Nazzjonalista qal li r-rapporti jirriflettu il-pożizzjonijiet tal-Oppożizzjoni u waqdiet oħrajn. Per eżempju, l-kap eżekuttiv tal-Bank HSBC li qal li l-ħsara li reputazzjoni ta' Malta qed tagħmel ħsara kbira lil profitti tal-banek. Il-Partit Nazzjonalista qal li r-rapporti juru li l-Gvern falla milli jara li s-settur finanzjarju ikun regolat kif suppost. In-nuqqas ta' regolamentazzjoni xierqa u effiċjenti iwasslu għal każijiet li jagħmlu ħsara kbira lil pajjiżna milli jibqa' ċentru ta' eċċellenza fis-settur. Għalkemm il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna kien tax jifhem li għalih id-diskussjoni tal-Panama kienet magħluqa u ċar li dan mhux il-każ għax Malta għada u se tkompli tbati bil-ħtija tibqa' fuq il-Prim Ministru Muscat u l-Ministru Edward Cicluna temm jgħid il-Partit Nazzjonalista.